Fitra pastorali bit-tema niċċelebraw il-ħajja umana, l-Arċisqof Monsinjur Pawl Cremona u l-Isqof Tgħawdex Mario Grech iddikjaraw li Alla waħdu s-sit tal-ħajja u li l-ħajja umana mhijiex prodott li jista' jiġi maħdum u mfassal, użat jew skartat. Jekk dan ir-rispett jitwarrab ix-xjenza ssir l-għadu tal-bniedem. L-isqfiet qalu li l-Knisja tgħid iva l-ħajja anke meta tkun dgħajfa bħal fil-każ ta' meta l-bniedem ikun fl-istadji bikrija tal-iżvilupp tiegħu. Fi kliemhom il-proċess tal-prokreazzjoni medikament assistita l-IVF jinvolvi l-erda pjanata u diretta tal-ħajja umana innoċenti għaliex jinħolqu numru ta' embrjuni li ħafna minnhom jiġu sagrifikati. It-tagħlim tal-Knisja jiġġudika din il-erda bħala abortiva u għalhekk dawn il-prattiċi ma jistgħu qatt ikunu ġustifikati bl-ebda mod u taħt l-ebda ċirkostanza. L-isqfijiet ikkritikaw il-fatt li l-IVF hija prattika mifruxa sew f'pajjiżna mingħajr liġi ċivili li tirregola din il-prattika, bil-konsegwenza li tinħoloq diżordni. L-isqfijiet jgħidu li skont it-tagħlim tal-Knisja, il-metodi mediċi li jistgħu jintużaw għall-kura tal-infertilità għandhom ikunu mibnija fuq l-integrità fiżika tal-bniedem, il-valur tal-unità fiż-żwieġ u tas-sesswalità umana fiż-żwieġ. L-isqfijiet jgħidu li liġi ċivili li ma tħares dawn il-valuri hija immorali. Kull metodu tekniku li jieħu post l-att konjugali personali u li fl-opinjoni tal-Knisja ma jkunx jirrispetta d-dinjità tal-persuna ma jistax jiġi aċċettat. Il-Knisja ttajt li waqt li hija solidali ma' koppji li ma jistgħux ikollhom tfal, tixtieq li xjenza tkompli tiżviluppa biex toffri metodi tekniċi li jgħinu l-fertilità potenzjali tal-koppja mingħajr ma jkun sostitwit l-att konjugali.